Uffiċjal li kien jieħu ħsieb is-sigurtà u s-saħħa fil-Waster fi żmien li George Pulicino kien Ministru kien instab ħati mill-qorti f'każ relatat ma' saħħa u sigurtà. Dan il-każ kien żvelat mill-Ministru tal-Ambjent Leo Brincat fil-Parlament meta kien qiegħed iwieġeb kritika dwar is-suġġett tax-Shadow Minister għall-Ambjent Martes Portelli. Portelli kritikat li tmexxija preżenti tal-Waster għal dak li skonti huma nuqqasijiet fih dan l-entità. Iżda l-istħarriġ ta' One News juri li nuqqas kbir fil-qasam tas-saħħa u s-sigurtà kien sar fi żmien li kienet membru fil-bord tal-istess entità. Dak iż-żmien l-uffiċjal responsabbli mis-settur kien ċertu Marco Puzzulu Caruana. Martu magħrufa għalkemm kienet qrib l-eks Ministru George Pulicino kienet taħdem bħala inġinier fl-istess kumpanija. Puzzulu Caruana li kien project supervisor kien qed jagħmel ukoll xogħol fil-privat fix-Xemxija. Il-kuntratturi li qabduh jagħmel dan ix-xogħol tellgħuh il-qorti għax ironikament kien qed jikser ir-regoli tas-saħħa u s-sigurtà. Eventwalment instab ħati fi stadju ta' appell biex weħel sentenza ta' 3 xhur ħabs sospiżi għal sentejn. Min tarif li kiseb One News jirriżulta li l-bord tal-Waster li Portelli kienet tagħmel parti minnu iddeċida li jħallih fl-istess impjieg. Iżda peress li issa ma kienx awtorizzat jiffirma ċertu dokumentazzjoni kellhom iduru għas-servizzi ta' terzi. Ikkuntattjat minn One News kelli mal-Waster ikkonferma kif kien hemm għadd kbir ta' nuqqasijiet oħra li ġew indirizzati. Fosthom ħaddiema li qed ikunu vvaċċinati kontra dak li kien jiġri fl-imoddi u kienet implementata wkoll politika ta' saħħa u sigurtà. Dan flimkien ma' għadd ta' inizjattivi oħra.